Mela, nista' anke ndaħqek nej. Mhix ta' daħqessa x'ta' ma biex dak li jkun jifhem. Mela aħna semmejna hemm isu daw is-60% bażi biex l-organi jibqgħu għaddejjin. Għandek l-eżerċizzju. Jien dejjem għamilta dejjem on dawk. Dejjem on dawk. Taf x'hemm ukoll Karl. Li pereżempju bniedem għal mod tal-kelma sallum hawn il-kumdita u hawn l-effiċjenza. Ġifieri dak li jkun daw li ħansemmi jużhom normalment biex jifranka l-ħin u dak il-ħin li ħajfranka jużah għal affarijiet li hu gost jagħmel. Na pereżempju taf xi jsibu? Illi hemm differenza anke bejn min jaħsel il-ħwejjeġ bil-washing machine u minn bidih. Għas-sempliċi proċedura li qed nuża idi, għas-sempliċi proċedura li pereżempju qed innaddaf ta' spiss, qed naħsel l-art ta' spiss, jiena dak huwa movimenti wkoll. Mela m'hawnx min jgħidlek strapazz. 100% Strapazz jekk tagħmel xi ħaġa illi qed tagħmilha ħażin, mela pereżempju qed insemmu naħsel l-art, nintefa' birku btejja u bidejja mal-art u norog u għajma lem u għajma la, dak huwa l-istrapazz. Jew min jgħidlek it-taraġġ strapazz. It-taraġġ strapazz għal min għandu problemi fl-ekisi, fl-irkopop u problemi oħra li jistgħu jsemmu fiżjoterapisti li ġibaw. Imma jekk m'għandek xejn, ħallik mill-lift uża l-taraġġ. Dik kollha. Mela anke daw in-naqriet iż-żgħar jagħmlu differenza. Issa, biex inkomplu fuq it-tema ta' dal naħarqu. Oħra, X'nistgħu nagħmlu wkoll, Karl? Mela jiena ironikament qed ngħid isma' min jiċċaqlaq iktar anke jagħmel iktar faċendi, iktar qed juża kaloriji. Però għandna min ukoll, Karl, illi ejja ħanuża l-kelma forsi għandu raġunijiet tiegħu ta' imma jiffissa. U dak li jkun iħobb insaqsih jiena, żgur għandek bżonn, mhux tixtieq, żgur għandek bżonn taħsel l-art kuljum? Żgur għandek bżonn tfarfar kuljum? Żgur għandek bżonn twassal it-tfal tiegħek kuljum? Jew daqqa jista' jwassalhom Karl li joqgħod ħdejja, daqqa jista' jwassalhom Mario li joqgħod ħdejja tfal tiegħu jiena nieħu daqqa tfal ta' Karl u tfal ta' Mario, il-mużew pereżempju jew in-nursery. Ħalli number one naqsu naqra mit-traffic, però fl-istess ħin fejn nixtiequ li jwassal da kollu? Illi jiena frankajt ħin illi bih nista' niddedikah għal dawk l-affarijiet l-aktar bżonjużi. Għaliex Karl? Għax waħda mill-akbar oġġezzjonijiet li nisimgħu aħna fis-settur tagħna, jiena m'għandix ħin għall-eżerċizzju. U dak li kun taf xi ħobb nistaqsih ġieli Karl. Iktib li naqra x'tagħmel matul il-ġurnata. U jekk jista' jkun iktib li l-ammont ta' sigħat li tqatta'. Tgħidli eżempju inqum fis-sitta, mis-sitta sas-seba' nipprepara l-affarijiet għall-iskola tfal, bejn 8 u d-9 nkun qiegħed fit-traffic fid-9 nibda xogħol, nagħmel sal-5 xogħol, wara nibdew niskopru diversi affarijiet. Ara taf illi skoprejt li nagħmel xi setej quddiem it-television jien